Fl-isfond ta' xeni mill-isbaħ tal-Belt Valletta, xeni li huma simbolu tal-kultura Maltija, il-Kapitali Maltija ingħatat it-titlu prestiġjuż ta' Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura, titlu li se jibqa' imnaqqax fl-istorja rikka ta' pajjiżna, kif dar il-Mediterran li bdiet il-festa tagħna, it-tema tal-ftuħ ta' ċelebrazzjonijiet tal-Valletta 2018. Ftuħ deskritt minn dawk preżenti bħala wieħed mill-isbaħ din kif matulu mhux biss intwerew filmati li juru l-identità Maltija fosthom il-ħruġ tal-istatwa titolari waqt il-festa Maltija fl-isfond tal-Logħob tan-nar, iżda kien hemm ukoll spettaklu mill-Band tal-Forzi Armati ta' Malta li bid-daqqa tal-istrument daqqet in-not ta' kanzunetti Maltin li fil-maġġoranza tagħhom jaħduna lura għall-eruq ta' missirijietna. L-ftuħ uffiċjali ta' Valletta 2018 ġibet l-akbar folla ta' nies li qatt attendiet għall-avveniment fil-miftuħ f'Malta. 110,000 persuna li attendew biħġarhom biex jgħixu l-istorja u jsegwu l-akbar spettaklu artistiku li attraw il-Belt Valletta u Malta. Ċelebrazzjoni li matula ħadu sem 1000 artist u 450 membru mit-tim tal-produzzjoni. Ftuħ ta' ċelebrazzjonijiet li kellhom kliem kbir ta' tifħir u ta' apprezzament mhux biss mill-eluf kbar ta' Maltin li żeru l-Belt Valletta jew segwew minn fuq it-televiżjoni, iżda anke mir-rappreżentanti għolja tal-Kummissjoni Ewropea tal-Kultura, fosthom il-Kummissarju Ewropew Tibor Navracsics li kien preżenti għal ftuħ u sejjaħ l-organizzazzjoni bħala eċċellenti. Bit-tifħir wasal ukoll minn 20 delegazzjoni differenti minn bliet Ewropej responsabbli minn kapitali Ewropej tal-kultura fil-passat, fil-preżent u fil-futur. Ma dawn ingħaqdu eluf ta' turisti minn madwar id-dinja li saruna apposta l-ftuħ uffiċjali tal-ftuħ ta' Valletta 2018. Fis-qarija il-Ministeru għall-Ġustizzja, Segretarjat Parlamentari responsabbli minn Valletta 2018 u l-Fondazzjoni Valletta 2018 taw ħajr lill-artisti kollha li taw prestazzjoni eċċezzjonali lill-forzi tal-ordni u tas-sigurtà ta' pajjiżna għal ħidma impeccabbli kif ukoll lix-xandara li provdew l-ispettaklu lit-telespettaturi bis-saħħa ta' produzzjoni televiżiva tal-ogħla livell. B'din fetħet is-separju għal 400 attività oħra matul is-sena kollha.